L-iskandlu tal-benefiċċji soċjali juri kif pajjiżna spiċċa ivvalenat hekk iddikjara l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna fl-intervista li ta' l-ħadd lit-Times fejn tkellem fit-tul dwar diversi realtajiet li qed nesperjenzaw bħala poplu. Dil ħaġa li aħna kellna nies għax offrewlhom benefiċċji bil-qerb aċċettaw tinkwetani. U dina toħloq l-impressjoni li għaxin tal-partit nieħu li rrid, meta rrid u akkosta kollox. Din mentalità li tavvelena l-sens tal-Istat. U din ħaġa li jiena nawgura li mhux biss il-Partit Laburista. Tal-partiti kollha tagħna noħorġu minna kemm jista' jkun malaj. Imma bħalissa hemm il-Partit Laburista fil-Gvern u din ħaġa li ġrat taħt il-ġurisdizzjoni u l-awtorità tagħhom. Monsinjur Charles Scicluna tkellem dwar il-mentalità ta' inqdejtien inqeda kulħadd xi ħaġa li qed tkissirna bl-Arċisqof jinsisti li l-idea li ssir sinjur żgħir akkosta kollox qed tkissirna wkoll dan meta għandna nies fis-soċjetà tagħna li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Monsinjur Scicluna tkellem dwar dik li sejjaħ kriżi soċjali f'pajjiżna xi ħaġa li l-Knisja wkoll għandha taħdem fuqha. Dan apparti li semma kif anke l-Oppożizzjoni trid tkun aktar voċifera. L-Arċisqof insista wkoll li l-Istat jeħtieġ jimmatura u saħaq li anke fejn jidħol l-ambjent qed nassistu għal traġedja kbira, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-operat tal-Awtorità tal-Ippjanar. Fit-tmiem l-intervista, Monsinjur Charles Scicluna appella sabiex il-President li jmiss ikun persuna illi jaqqat il-pajjiż